Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:09 dejjem fuq One. Andrew Borg Cardona, magħruf bħala Il-Boċċa, saħaq li l-4% li ma jafux jikbu jaqraw u li allura jammontaw għal madwar 20,000 ruħ huma laburisti. Sejħilhom bħala Labour Trolls f'kitba li għamel fuq Facebook fejn ippubblika silta mill-artiklu tat-Times li jitkellem dwar riżultati mill-aħħar ċensiment. U għasema wkoll l-eks mexxej tal-Partit Laburista Dr. Joseph Muscat li incidentalment it-tnejn jala 50 sena. Din mhix l-ewwel darba li l-Avukat Borg Cardona li jkun fl-attivitajiet ta' Repubblika infex f'tajjir fil-konfront tal-Laburisti u ta' min ma jaqbilx miegħu. Borg Cardona ħadem ukoll biex jitqaċċed Adrian Delija minn kap nazzjonalista u jsir Bernard Grech. Ftit tal-ġimgħat ilu dak li kien kandidat nazzjonalista huwa ħaten Beppe Fenekadami qal li kwota minn Survey tal-Malta Today li qal li juri li l-inqas edukati fil-pajjiż jappoġġjaw lill-Laburisti. Bħal Boċċa, Kevin Kassar ukoll ikun fl-attivitajiet ta' Repubblika u jikkritika bl-aħrax lill-Partit Laburista. L-istess ukoll kien jikteb biex fil-Partit Nazzjonalista jitpoġġa Bernard Grech bħala kap. Intant l-istudju li bih għajjar lill-Laburisti Andrew Borg Cardona juri li r-rata tal-litterizmu żdiedet bi 3% fuq medda ta' xar snin, jiġifieri mill-2011 sal-2021, bekk laħqet is-96%. Dan apparti li anki kien hemm żieda notevoli fl-istess perjodu fir-rata tal-livelli ta' edukazzjoni. Fil-fatt, l-aħħar ċensiment juri żieda ta' aktar minn 10% fin-numru ta' persuni li għaddu 15-il sena jew aktar li gradwaw fil-livell terzjarju.